Jidher li r-ritorn ta' Keith Schembri ħoloq qasma fil-gvern ta' Robert Sabela, dan kien fem diversi ministri li diġà mhumiex komdi bih. Mallet News il-Ministru Silvio Schembri baqa' jinħeba wara l-kummenti tal-Prim Ministru u insista li ma jweġibx lanqas jekk Keith Schembri u x'jagħtih xi pariri jew le. Dan wara li Keith Schembri qal pubblikament li qed jgħin kemm lil Robert Sabela kif ukoll lil numru ta' deputati. Taqbel ma' ritorn ta' Keith Schembri. Prim Ministru ġata id-diskors tiegħu u l-kumment tiegħu m'għandi xejn nżid iktar miegħu. Taqbel jew ma taqbilx? Sens dan qed jagħti l-pariri lil Partit Laburista u numru ta' deputati wkoll. Il-Prim Ministru diġà tak risposta għall-istess mistoqsija, m'għandix iktar xi nżid minnu, tak risposta twila, m'għandi xejn xi nżid iktar ma dak li qal-Prim Ministru. Lek itik pariri. Schembri. Nerġa' ngħidlek m'għandi xejn xi nżid iktar. Ġibni jekk itik pariri jew le. Nerġa' ngħidlek m'għandi xejn xi nżid iktar ma dak li qalek il-Prim Ministru. Dwar ir-ritorn ta' Keith Schembri saqsejna lid-delegati Laburisti qabel il-bidu tal-Konferenza Ġenerali. Buħut jgħidulna li huma komdi bir-ritorn tiegħu li dan qed jinħafna waqt li oħrajn qalulna li Schembri ma rritornax mal-Partit Laburista kif qiegħed biss f'komunikazzjoni mal-Prim Ministru. Taf kemm qed jgħin Keith Schembri? L-aħwa ħafna. Mhux normali hu. X'għamel għadim daqshekk hu? M'għandix kumment xi ngħid. Taf kemm qed jgħin Keith Schembri? Tajba l-lejla tajba. Taf kemm qed jgħin mar-ritorn ta' Keith Schembri taqbel? Ma ritorn ta' Keith Schembri jiddependi kif ħajriżultaw l-affarijiet għaliex le. Għandu bħal kulħadd. Fl-aħħar xhur Robert Sabela dar fuq diversi esponenti li huma simbolu tal-establishment Laburista. Mhux biss Keith Schembri iżda anke nies bħal Chris Cardona u Jason Micallef. Kollha ismijiet li spiċċaw imexxu minn ġdid il-magna tal-Labor. L-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat huwa mixli l-qorti b'korruzzjoni, frodi u ħasil tal-flus.